Matul il-ġurnata kienu għaddejjin l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv u barra d-dar ċentrali dawk ta' Busuttil illum f'dati bis-sigurtà tal-istamperija bdew iħejju għalli jista' jinqala fosthom ġew ordnati li ntramaw il-barrikati. Fil-għodu sa' kmieni wara nofsinhar kienet għaddejja laqgħa bejn il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, is-Segretarju Ġenerali Francis Zamidemek u dak li jmexxi l-uffiċċju tal-Kap Rej Bezzina. Bezzina tkun il-messaġġier ta' Richard Kakija Karwana li qed jagħti l-pariri b'metodu magħruf bħala by proxy. Id-diskussjoni fil-laqgħa kienet iddur mal-laqgħa urġenti tal-Eżekuttiv li Bernard Grech kien imġiel isejjaħ biex jitqaċċat delija wara li dan akkuża l Ġejsan Azzopardi b'erq u gideb. Fuq il-mejda hemm żewġ għażliet jew twiddiba u ċanfira ċara lil Delija jew deċiżjoni drastika li Delija ma jitħallix ikun kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni li jmiss. Is-sorsi tagħna qalulna li fil-fazzjoni ta' Simon Busuttil hemm żewġ ferat, dik tal-moderati u tal-estremisti. Tal-moderati fosthom anke Lorenz Gonzi qed jgħidu l-kap m'għandux ikompli jħalli l-Delija jiżbroffa u allura m'għandux jurta lil l-eks kap sanzjoni. Min-naħa l-oħra l-moderati qed jisħu li Delija għandu jitwaqqaf imur ar-rasu u għalhekk dan għandu jiġi kkontrollat. Min-naħa l-oħra l-forza estremista tal-establishment imbuttata minn Ġejsan Azzopardi, innifsu u anke Beppe Fenakadami, qed jgħidu l-Bernard Grech li jew hu jew Adrian Delija. Huma qed jitfgħu l-pressjoni biex jitqaċċa Adrian Delija biex wara l-ftit tal-jemilu. Bernard Grech qal li Delija huwa kandidat, il-kap jerġa' lura minn kliemu jiddikjara li Delija se jaffaċċja lill-bord tad-dixxiplina tal-partit biex eventwalment Delija jiġi sanzjonat u ma jitħallix ikun kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni li jmiss. Is-sorsi tagħna fid-dar ċentrali qalu li wara l-forzi estrema ta' Busuttil hemm il-maġġoranza tad-deputati nazzjonalisti fosthom David Teik u anke l-Europarlamentari Roberta Metzola u David Kaza. Intant se jitqabel laqgħa urġenti tal-Eżekuttiv, l-eks kap nazzjonalista qal li jemmen li l-verità se titla' f'wiċċ l-ilma u wara ringrazzja lin-nies li ċemplulu u tawh kelma ta' appoġġ. Minkejja li mill-mezzi minn taħt intbat messaġġ biex in-nies ta' Delija jinġabru barra l-istamperija biex juru show of force favur iż-żimel tagħhom, Delija uża l-paġna tiegħu biex juru mod ieħor. Quddiem rapporti li l-establishment nazzjonalista ma jridux ikun kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni li jmiss, Delija qal li d-diskussjoni fil-laqgħa tal-Eżekuttiv għandha tkun onesta fit-tranquillità tal-organi tal-partit. Delija poġġa l-qattus quddiem u qal li min verament għandu l-ġid tal-partit tal-qalbu se jagħmel l-għażliet aqlin.